Il-Fondazzjoni Paolo Freire se tkun tista' timpjega aktar ħaddiema u ssaħħaħ is-servizzi soċjali li toffri fil-komunità grazzi għal ftehim li ġie firmat mal-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal. L-għajnuna li tat il-Fondazzjoni tinkludi sessjonijiet individwali fejn it-tfal jingħataw attenzjoni u għajnuna akademika filwaqt li ssir enfasi biex it-tfal jemnu aktar fihom infushom u javvanzaw fejn jixtiequ. Il-ftehim għal valur ta' kważi 300,000 euro ikopri medda ta' 3 snin. Dan il-ftehim soċjali juri biċċa il-qalb soċjali tal-Gvern li jrid jara li kull individwu jingħata opportunitajiet adegwati. Is-servizz edukattiv mill-Fondazzjoni Freire jingħata mhux biss lit-tfal iżda wkoll il-ġenituri li bekk igawdu minn pariri dwar ir-relazzjonijiet tagħhom ma' uliedhom. Dunet Garbu Zuttil li huwa ġiżwita fil-Fondazzjoni qal li dan il-post jgħin lil dawk żvantaġġjati biex jiżviluppaw it-talenti tagħhom. Huwa spjega kif grazzi għal ħaddiema li timpjega il-Fondazzjoni tista' tkompli tassigura servizz ta' kwalità tajba. Servizzi li għandhom xaqsmu mal-edukazzjoni. Però ma rridux nidduplikaw l-iskola, alright? Li nagħmlu naħdmu ħafna mal-iskola u ħafna mal-komunità biex inqarbuhom flimkien. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon saħaq fuq l-importanza tat-tagħlim għal kulħadd u stqar li qatt mhu tard wisq biex wieħed jitgħallem. Dan huwa ftehim ieħor li nagħmluhom bil-qalb ftehimiet bejn il-Gvern jidħol f'partnership ma' NGOs. L-importanti li naħdmu flimkien fil-qasam soċjali u li nwasslu lil kulħadd biex jilħaq il-potenzjal kollu tiegħu.